Il-komunità LGBTIQ f'pajjiżna ppubblikat ir-rapport annwali relatat mal-implementazzjoni tal-Istrateġija ta' Ugwaljanza LGBTIQ u l-pjantazzjoni. Dan ir-rapport ta' din is-sena jasal fin-nofs tal-implementazzjoni tal-Istrateġija ta' Ugwaljanza LGBTIQ u l-pjantazzjoni li jsir bejn l-2018 sal-2022. Dan il-pjantazzjoni ġie milquh mill-Ministru għall-Ġustizzja u l-Ugwaljanza Edward Zammit Lewis u s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rosjan Cutajar. Dan intlaqa waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali għall-Orjentazzjoni sesswali, identità tal-ġeneru, espressjoni tal-ġeneru u karatteristiċi sesswali fih dan id-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem. Il-Ministru Edward Zammit Lewis qal kif din l-istrateġija li qed issir hija waħda ġusta u li tiġi implementata b'mod effettiv. Huwa żied jgħid li l-Gvern qed jaħdem ma' taqdiet f'dan is-settur fosthom is-soċjetà ċivili u għaqdiet mhux governattivi. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Rosjan Cutajar qalet li hi sodisfatta bil-fatt li pajjiżna huwa minn ta' quddiem f'dan il-qasam tal-ugwaljanza wara l-5 sena konsekuttiva ikklassifika fl-ewwel post fl-indiċi tal-Ilġa Europe Rainbow. Cutajar semmit kif stħarriġ tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea tad-Drittijiet Fundamentali li ġie ppubblikat aktar kmieni din is-sena poġġa lil Malta f'pożizzjoni aħjar mill-medja Ewropea.